Il-ftehim iffirmat bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni u Special Olympics Malta jimmarka pass importanti fl-impenn nazzjonali lejn edukazzjoni inklusiva u l-għajxin xieraq tal-atleti. Il-ftehim jistabilixxi qafas strateġiku għal kollaborazzjoni li jsaħħaħ l-isport bħala mezz għall-inklużjoni u l-iżvilupp holistiku fl-ekosistema edukattiva tal-pajjiż. L-investiment fil-ftehim huwa ta' €1,000,000 u tħabbar fil-budget għal din is-sena. Dr. Lidia Bela, President ta' Special Olympics Malta, spjegat li permezz tal-ftehim Special Olympics Malta se tospita l-akbar avveniment tal-awm li ġie organizzat lokalment tal-persuni b'diżabilità intellettwali b'atleti minn 36 pajjiż li se jiġu pajjiżna għal dan l-avveniment. Qalet li s-suċċess għal Special Olympics Malta mhux imkejjel biss mill-medalji mirbuħa, imma mill-iżvilupp u tkabbir ta' kull atleta. Din hija turija ċara ta' kemm il-Gvern Malti jagħti opportunità lil kulħadd. Kulħadd għandu valur fis-soċjetà u għalhekk nemmnu illi b'din l-allokazzjoni se nkunu qegħdin nagħtu aktar possibilità biex l-atleti tagħna jkomplu jiksbu aktar suċċess, mhux biss barra minn xtutna u anke fil-logħba hawnhekk ġewwa pajjiżna imma anke b'mod holistiku, kemm fiżikament u anke mentalment. Min barra Dr. Abela ċ-ċerimonja tal-iffirmar kienet preseduta wkoll mill-Ministru għall-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni Clifton Grima. Huwa faħħar ir-reżiljenza u d-determinazzjoni tal-atleti ta' Special Olympics Malta u qalli dawn l-atleti huma ta' ispirazzjoni għal kulħadd. Fakkar fil-kollaborazzjoni li ilha għaddejja bejn Sport Malta ma' Special Olympics, mhux biss permezz ta' għajnuna finanzjarja sostanzjali biex dawn l-atleti jipparteċipaw fil-logħob internazzjonali tal-Olimpjadi Speċjali u f'kampijiet ta' taħriġ barra minn xtutna imma wkoll permezz ta' taħriġ.